Church Trails. Explore Malta's rich religious heritage and discover the art and culture that shape the Maltese faith. Follow the trail. Witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Hija importanti l-fidi tagħna, però fidi li wkoll tippreżentalna sfidi. U din l-isfida aħna rridu ngħixuha bil-qawwa tal-Alla l-imbierek. Ma rridux niċħdu l-fidi tagħna, irridu nkunu nies li qegħdin nagħtu xhieda ġenwina tal-fidi tagħna bil-qawwa u l-għajnuna tal-Alla l-imbierek. Ejjew dawn il-ħsibijiet narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba ma konniex ġenwini fil-ħajja tal-fidi tagħna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Aħfrinna Ġesu ta' kemm il-kelma tiegħek rajnija tqila u diffiċli biex ngħixuha. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Aħfrinna mulej ta' kemm il-darba qtajna qalbna li nibqgħu mixja l-qudiem fil-ħajja tal-fidi. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla li minnek ġej kull ġid, fiċ-ċokontana nitolbuk biex fid-dawl tiegħek nintebħu kif għandna nġibu ruħna sewwa u bl-għajnuna tiegħek ngħixu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien
Elija mar jinħeba ħdejn il-wiet. Imma wara ftit ta' żmien il-wiet nixef, għax ma kienitx għamlet xita fil-pajjiż. Il-mulej kellem lil Elija u qallu: u mur f'Sarefta ta' Sidon u oqgħod hemm. Jien ikkmandajt lil waħda armla minn hemm biex titimek. Qam u rħiela lejn Sarefta. Kif wasal ħdejn bib il-belt, kien hemm waħda armla tiġbor il-ħatab. Elija sejħilha u qalilha: jekk jogħġbok, ġibi f'bieqja bela ilma x'nixrob. Iju sejra, Elija reġa' sejħilha u qalilha: ġibli wkoll jekk jogħġbok kisra ħobż f'idek. Hija wieġbet: daqskemm hu ħaj il-mulej Alla tiegħek, m'għandi xejn maħbus. Qabda tqiegħ f'ġarra u ftit żejt fil-kus kull ma baqali. Ara, qiegħed niġbor bixtejn ħatab, issa nħejji xi ħaġa għalija u għall-ibni, u mbagħad nikluha u mmutu. Elija wieġeb: la tibżax, mur u għamel kif għatli, imma qabel għamel ftira żgħira lija u ġibieli, u mbagħad għamel għalik u għall-ibnek. Għax din hi l-kelma tal-mulej Alla ta' Iżrael: il-ġarra ta' tqiq ma tintemm qatt, u l-kus taż-żejt ma jitbattalx sa dakinhar li l-mulej jibgħat ix-xita fil-pajjiż. U dik marret u għamlet kif qalilha Elija. Damu jieklu għal żmien hi u hu u dara kollha. U l-ġarra ta' tqiq ma ntemmitx, u l-kus taż-żejt ma tbattalx kif kien qal il-mulej permezz ta' Elija. Il-kelma tal-mulej. Inraddu ħajr lil Alla. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Weġibni meta nsejjaħlek Alla tal-ġustizzja tiegħi. Oħroġni fil-wisa meta nkun imdejjaq. Ħenna lija u isma' talbi. Intom, bnedmin, kemm se ddumu twebsu qalbkom għax tħobbu l-fruwa u tfittxu l-gideb? Flimkien, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Kunu għafu l-mulej wara tiba kbira miegħi. Jismani l-mulej meta nsejjaħlu. Tredu bil-biża u la titimbux. Aħsbu f'qalbkom bil-lejl u isktu. Flimkien, ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Ħafna jgħidu: min jurina r-risq? Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Int nissilt lena f'qalbi aktar mill-kotra tal-qamħ u l-imbit tagħhom. Flimkien? Ixħed fuqna mulej id-dawl ta' wiċċek. Hekk għandu jiddi id-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: intom il-melħ tal-art, imma jekk il-melħ jaqta' biex jerġa' jieħu t-toma, ma jibqa' tajjeb għal xejn iżjed ħlief biex jintrema barra u jintrifes min-nies. Intom id-dawl tad-dinja. Belt li tkun qiegħda fuq muntanja ma tistax tinħeba. Wanqas ma jixelu l-mużbieħ u jqeduh taħt is-sieħ iżda fuq l-imnara. U hekk idawwal il-kull min ikun fid-dar. Hekk għandu jiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin biex jaraw l-emejjel tajba tagħkom u jagħtu glorja lil missierkom li hu fis-smawiet. Il-kelma tal-mulej.
tifħirrilek Kristu. Fil-Borma ma twaddabx pakket sħiħ melħ, imma twaddab niskata melħ, ftit melħ, u tagħmel id-differenza. Tagħmel differenza kbira. Tkun taf id-differenza x'inhi? Murant it-tabib u jgħidlek ma tistax tieħu melħ xejn. U allura kollok tnaqqas iktar. Ma tibda tgħid imma kemm hu bla ma kemm hu ħelu. Kemm tagħmel differenza dik in-niskata melħ. U jien dejjem ngħid imma Ġesu għaliex qabbilna mal-melħ meta huwa ftit imma jagħmel it-toma. Għaliex qabbilna mad-dawl meta l-bozza hija ċkejkna, meta x-xema fid-dlam hija ċkejkna, imma tagħmel id-differenza kbira. Għaliex ridna nagħmlu differenza. Ridna bil-ħajja tagħna inkunu nies li qegħdin noħolqu madwarna toma tajba, dawl ta' konsolazzjoni għal kull min jarana biex jarfu li Alla huwa dak li qed jibatna, Alla huwa dak li qed imexxina. Bħal m'għamel ma' Elija l-profeta kif iltqajna miegħu illum fl-ewwel lezzjoni u tkellimna fuq ukoll il-bieraħ, il-profeta Elija. Profeta Elija li kien imkeċċi minn pajjiżu għaliex kien qed jixed għall-verità, kien qed jippridka l-verità u allura dejjaqhom. U allura s-sultan qallu itlaq, tibqax tħabbaraw u mar il-wied ta' Kerit. Imma mbagħad Alla l-imbierek qallu issa mur ukoll għand Serafta ta' Sidon, qallu hemmhekk se jkun hemm waħda armla u tieħu ħsiebek. Alla l-imbierek li jażel u li jibqa' jieħu ħsieb il-dak li jkun li jrid iwassal il-messaġġ tiegħu. Ma jħallinix waħedna. Għalhekk dan kollu li qed ngħidu llum lilna qed jgħidilna taqtawx qalbkom. Taqtawx qalbkom jekk fid-dinja madwarkom tħossu li l-kelma t'Alla mhijiex iktar milquha. Il-messaġġ ta' Ġesu m'għadux rilevanti. Tħossu li l-insara qegħdin jonqsu. Tħossu li hemm wisq challenges, sfidi għal messaġġ li ġabilna Ġesu. Kienu ftit fil-bidu, imma għamlu differenza kbira. Ftit il-melħ, imma jagħmel differenza. Ftit il-bozza tad-dawl u x-xema, imma tagħmel differenza. Hekk iridu nagħmlu aħna, bil-qawwa tal-Alla l-imbierek, dik il-qawwa li gawda minna il-profeta Elija, din l-armla ta' Serafta ta' Sidon, li ma qatatx qalba u għalkemm rat ir-realtà u lil-Elija qalt ruħi ma baqanna xejn ma baqanna xejn, għaldu dan il-ftit qiegħ, ftit żejt, għaltu issa nagħmel xi ħaġa, nikluha jiena u ibni u mmutu. Imma obdiet għall-kelma tal-Alla l-imbierek permezz ta' Elija l-profeta. Għalhekk Alla l-imbierek lilna jieħu ħsiebna, aħna rridu nafdawh biex inkomplu immexxu, ngħixu il-kelma tiegħu u nkunu xhieda quddiem id-dinja madwarna ta' din l-istess kelma li veru tista' ġġib sfidi imma wkoll hija kelma ta' paċi, ġid, ġustizzja li d-dinja tant għandha bżonn. Ħalli nkunu melħ tal-art u dawl tad-dinja għall-kelma tal-Alla. U nitolbu l-aħwa, nitolbu għall-Knisja biex qatt ma taqta' qalba li twassal l-aħbar it-tajba fid-dinja kollha minkejja l-isfidi kollha. Nitolbu għall-Papa li bħalissa qiegħed fil-vjaġġ tiegħu fi Spanja, hemm entużjażmu, il-folol jiġru,
imma jrid iħalli il-frott tal-kelma talla. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jibżgħux mill-kelma talla, mill-messaġġ li għajra rrid iwassal lid-dinja ta' paċi u ġustizzja ħalli jwettquh bħilithom kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn xi mument diffiċli, bħalma kien għaddej Elija l-profeta, imma sab fil-mulej il-ken, il-qawwa, ħalli aħna wkoll dawn kollha li għaddejjin minn mumenti diffiċli isibu l-ken u l-qawwa f'Alla l-imbirek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżiż tagħna mejtin biex issa jmorru jgawdu l-Alla l-imbirek fid-dawl ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej biex qatt ma naqtaw qalbna quddiem l-isfidi tad-dinja ħalli nagħmlu din id-differenza bħalma jagħmel il-melħ tal-art u d-dawl tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Ġesu int li inti t-triq il-verità u l-ħajja, ibqa' ħu ħsiebna ħalli aħna nibqgħu nkunu ġenwini u sinċira fil-fidi tagħna. Bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ixħed mulej ħarsa ta' tiba fuq is-servizz li qegħdin nagħtuk. Wagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u tqawwina fl-imħabba tagħna lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs radlek il-ħajr, birek, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżiż tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, wagħti lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Omtalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, il-Bejati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tint kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħati għalina. U daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, nħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jien trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi l-xulxin l-aħbar. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenn għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jinaħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. nitolbu. Sebbaħna mulej bitqarbina li għamilna biex għal-ħnina tijek ninħallu mill-irbit taħżunitna u nimxu l-qoddim fit-triq tajba bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr l-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin li l-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Ejja Spiritu Santu imla l-qlub ta' daw l-adolescenti li qed jitħejjew biex jirċievu s-sagrament tal-Grisma tal-Isqof. Għatihom il-għerf biex jarfu t-triq it-tajba, il-qawwa biex jimxu f'din it-triq u l-ferħ li jimla l-qalb ta' kull min jgħix fid-dawl tiegħek. Għamel li blajnuna tiegħek ikunu dawl għal sħabhom, għal familji tagħhom u għal komunità kollha. Bi Kristu Sidna. Amen. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Amen. Alla tana smat tal-tana, eħlesejna wieqaf magħna. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat tal-tana. Ġesu li twilet għalina li ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Illum naħsbu fil-misteri tad-dbatija, l-ewwel misteru meta Ġesu kien fl-ort tal-Ġetsemani għamel l-orazzjoni u għereq l-araq tad-dem. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erbieħ kollha, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tal-dbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, jekk li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina għallum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, mbirkint fost in-nisa,
مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana ammin. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka int fost in-nisa. مبارك الفرط tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana ammin. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem ammin. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija, meta Sir ta' Ġesu Kristu kien imlibbes il-kuruna tax-xewk. Missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Gloria al-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta Sir ta' Ġesu Kristu kien mobb bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, u la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlapalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirka int fost in-nisa,
imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missieru liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija. Meta s-Sir ta' Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru lil min ħati għalina. U la daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa u imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulejmijak imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa,
Umbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlapalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu għafrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erbieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slim għalik lilek inajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuftijek, u ħanina, u pija, u ħelwa, u verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekk li titint kif issemmek da fl-art. Ħobż nagħta kuljum għatina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirkejn fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Gloria al-Missir u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erbieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal tagħna. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Qazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-Inġima. Itlob għalina. Om tal-Grazzja Talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om blateba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġer. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollokaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Biddu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana Itlob tal-profeti. għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħarf talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħarf talla li tneħħi
id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Tlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għatilina għaddija tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u li spiriti l-oħra li jiġġerrew għaddel fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slim għalik ħarries tal-mulej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek li l-libnu u Marija għedet il-fiduċja tagħha fik. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq it-tajba. Għalana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paolo Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. Antom qaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla lina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlok glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe għarus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.